Nico Spalding li jinsab akkużat li ġibed bil-moħbi filmat ta' Att Sesswali bejn koppja li kienu jgħixu miegħu inżamm arrestat. Il-koppja rrappurtat dal-allegat Att lill-Pulizija wara li Spalding kien daħal fuqhom waqt li kien qed isir l-Att Sesswali u ħaddilhom filmat fl-appartament fejn kienu jgħixu f'San Pawl il-Baħar. Ir-raġel kien akkużat ukoll li kiser ordni ta' probation. L-Uffiċjal tal-Prosekuzzjoni l-Ispettur John Spiteri ordna lill-Qorti sabiex huma jagħmlu ordni ta' protezzjoni fil-konfront tal-vittma ta' dan il-kas. Bjorn Grima ta' 35 sena minn taslima ngħata l-libertà proviżorja fuq depositu garanzija personali ta' 5,000 euro wara li tressaq il-qorti akkużat possess aggravat ta' droga. Il-kas seħħ l-erba' li għadda l-ħabta tas-6 ta' filgħaxija meta l-akkużat waqqaf mill-pulizija waqt li kien ħdejn it-terminal tal-Gozo Channel fiċ-Ċirkewwa. Waqt tfittxija fil-karozza ta' Grima allegatament instabet 30 gramma ta' kokaina. Quddiem il-qorti preseduta mill-Maġistrat Donatella Frendo Dimek, Grima ġie akkużat ukoll li kiser il-kundizzjonijiet tal-ħelsien mill-arrest wara li fl-2017 kien ġie akkużat li ħaraq l-ark storiku tal-Furjana. Stefan Kenji ta' 25 sena mill-Kamerun tressaq il-qorti sabiex jibda l-proċess ta' estradizzjoni lura lejn il-Ġermanja. Fi seduta u aċċetta li ġie estradit lura lejn dan il-pajjiż. Ir-raġel kien infittex mill-awtoritajiet Ġermaniżi sabiex jgħaddi proċeduri kriminali dwar serqa armata kif ukoll kriminalità organizzata. Kenji qiegħed iservi sentenza fil-faċilità korrettiva ta' Kordin ta' 6 xhur u se jibqa' jinżamm hemmhekk sakemm jintbagħat lura lejn il-Ġermanja.